It-tibdil fil-klima, sfida globali. Jekk ma tkunx indirizzata b'mod urġenti, se tpoġġi f'riskju mhux biss l-ambjent iżda wkoll il-prosperità ekonomika dinjija, l-iżvilupp u b'mod iktar wiesa l-istabilità u s-sigurtà tal-umanità. Huwa għalhekk li l-Partit Nazzjonalista reġa' qed ikun fuq quddiem-nett biex jeleb din l-isfida. Wara rapport maħruġ mill-Bord Intergovernattiv dwar it-tibdil fil-klima ta' Nazzjonijiet Uniti li sab li m'għadux aktar possibbli li naħarbu din l-isfida tal-bidla fil-klima u li b'din ix-xejra pajjiżna jista' jispiċċa kważi deżert, il-Partit Nazzjonalista ħabbar li ser ikun qed jixpruna d-diskussjoni nazzjonali biex jitwettaq pjan ta' azzjoni ħalli Malta timmaniġġja l-impatt fuq l-ambjent u s-soċjetà. Minn barra li l-Partit Nazzjonalista ser ikun qiegħed irressaq il-ħsibijiet tiegħu fih dan il-fora Ewropej, il-kap tal-Partit Bernard Grech waqqaf core team sabiex mill-aktar fis tiġi organizzata konferenza nazzjonali dwar it-tibdil fil-klima ħalli din il-materja tant importanti għall-futur tagħna titqiegħed fuq l-aġenda nazzjonali. Dwar dawn l-iżviluppi, Net News tkellem ma' Xandru Kassar, żagħżugħ ta' 19-il sena li qed jistudja l-ekonomija agrikola fl-Università ta' Edinburgh fl-Iskozja. Kassar huwa delegat Malti fis-Summit tan-Nazzjonijiet Uniti Youth for Climate Driving Ambition. M'hemmx dubju li bħalissa huwa żmien jiġri probabbilment l-aħħar ċans li għandna li bħala l-umanità u anke bħala pajjiż nibdew nieħdu passi sostanzjali u sinifikanti brata maġla biex intejbu il-qagħda tagħna f'temp ta' l-emissjoni tal-karbonju fost affarijiet oħra. U bla dubju li pass bħala konferenza li taqqad in-nies li ġib in-nies minn diversi oqsma tas-soċjetà, żgħażagħ, anzjani, ħaddiema, pensjonanti, kulħadd biex ikollhom dat dibattitu mhux l-opinjoni tiegħi mal-fatti jgħidu li hemm qatt kbir biex in-nies jieħdu passi huma stess u biex jew il-gvern tagħhom jieħu passi kontra t-tibdil fil-klima. U naħseb li l-ewwel pass sinifikanti huwa konferenza li jista' jwassal għal dibattitu u azzjoni serja. Jekk naħsbu li hawn xi ħaġa f'dan il-pajjiż li huwa protett mit-tibdil tal-klima assolutament mhuwiex minnu. Kull qasam tal-ekonomija u tas-soċjetà qed tiffaċċja riskju eżistenzjali wara kollox, forsi ma narawx illum, imma nafu li l-impatt diġà qiegħed hawn fuq is-saħħa pubblika, fuq l-ekonomija, fuq l-immigrazzjoni, fuq ħafna oqsma oħra. Il-Partit Nazzjonalista minn dejjem ta' importanza assoluta lill-ambjent u t-tibdil fil-klima. Fil-fatt, fl-1988, Gvern Nazzjonalista ħadem biex Malta tkun l-ewwel pajjiż li formalment resqet il-kwistjoni tat-tibdil fil-klima fl-aġenda politika waqt it-43 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti. Dan irriżulta fl-adozzjoni unanima mill-Assembleja Ġenerali fis-6 ta' Diċembru tal-1988 tar-riżoluzzjoni dwar il-protezzjoni tal-klima globali għal ġenerazzjonijiet preżenti u futuri tal-umanità. Minn dik l-inizjattiva tal-Partit Nazzjonalista pajjiżna dejjem kellu rwol dinamiku biex jiżgura li t-tibdil fil-klima jibqa' kwistjoni ta' importanza globali. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kellim ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġuse, il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent u t-tibdil fil-klima Robert Kutajer, flimkien mal-President tal-MZPN Gabriel Mikallef u l-kandidat Bernice Bonello, il-Partit Nazzjonalista tkellem fuq diversi proposti li għandu għal dan is-settur. Dan fil-waqt li fakkar kif sentejn ilu il-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni fil-Parlament dwar din l-emerġenza fil-klima li sabet l-appoġġ ta' numru kbir ta' organizzazzjonijiet taż-żgħażagħ.